Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qabeż għal Roberta Metsola li kienet marret Iżrael u wara ġiet ikkritikata ferm internazzjonalment għal pożizzjoni tagħha fejn sbilanċjat ruħha fil-kuntest tal-gwerra f'Gaza. Fil-Parlament wara l-istqarrija ministerjali li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela dwar il-Kunsill Ewropew Speċjali li sar fl-ewwel ta' frar li għadda, Bernard Grech kien pront jiddefendi il-pożizzjoni ta' Metsola dwar Iżrael. Robert Abela tkellem b'mod ċar dwar dan u nota kif wara Roberta Metsola ipprovat tixbor ġieħa anke minħabba il-fatt li bdiet tiffaċċja protesti u tiġi akkużata li kienet qed tiffaċilita ġenoċidju. X'kien ifisser il-messaġġ tal-preżenza f'Iżrael propju ftit tal-ħin wara 7 Ottubru? Fehmu kulħadd. Fehmu kulħadd. Però ħaniġi tant kemm ġie miftijem dak il-messaġġ illi mbagħad minn bad dak il-messaġġ ftit beda jipprova jirtira minnu. L-ajjat u l-interruzzjonijiet min-naħa tal-Oppożizzjoni ma naqsux fis-seduta parlamentari. Jekk hu hekk imissek tistej L-ajjat tal-Oppożizzjoni kienu wkoll meta l-Prim Ministru wieġeb dwar l-istabilità fil-prezzijiet tal-fuel u tal-enerġija għal kulħadd. Dr. Abela fakkar kif kien il-kap tal-Oppożizzjoni li baqa' jsostni li jekk il-prezzijiet tal-enerġija jolgħu barra jolgħu f'Malta wkoll. Dwar is-settur tal-bidja, il-Prim Ministru Robert Abela kompla ifakkar l-għajnuna li tal-Gvern fi skemi u inċentivi u nnota wkoll fatt li l-avukat ta' Bernard Grech u l-istess wieħed li jiżgombra l-bdiewa mir-raba tagħhom. Kontrarjament għall-avukat li jidher f'isem il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx kawżi biex jiżgombra lill-bdiewa mir-raba tagħhom. Għaliex l-avukat li jidher għal Bernard Grech huwa l-avukat li jagħmel il-kawżi kollha biex jiżgombra lill-bdiewa mir-raba tagħhom. Ara aħna x'għamilna, Sur President. Point of order. Mhux bitux di. Imma ħana għara xini point of order. Il-point of order, l-ovi Bernard Grech. Jien qed nifhem sew, Sur President, il-Prim Ministru issa qed jattakka lil min jeżerċita l-libera professjoni ta' avukat f'dal-pajjiż. Again, mhux point of order, kompli bid-diskors tiegħek. Mhuwiex point of order, kompli. Sur President, jien met nattakka il-ħadd. Qed ngħid statement fatwali. Il-Prim Ministru Robert Abela żied ukoll li l-ewwel sentenza ngħatat kontra Bidwi kienet propju saret minn avukat tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess seduta infex bajjat anke d-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami u għal dikjarazzjoni oħra tal-kap tal-Oppożizzjoni pronta kienet it-tweġiba tal-Prim Ministru. L-ewwel qed nirringrazzja l-kap tal-Oppożizzjoni li rrikonoxxa li dinna ħamlet improvements, fortunatament ma nistax ngħid l-istess għalih.